Luqija, in-nofs kwart, il-kwart, in-nofs sartal, ir-ratal, in-nofs wiżna u l-wiżna. Biżiet ta' dari li llum għajla għadna nużawhom anzi kważi m'għadhom jintużaw xejn. Illum ħallaqgħukom ma' Anna Zara bint il-bdiewa minn Ħararaw li għandha delizzju li mhu xejn komuni. Hija għandha kollezzjoni tal-imwieżen li tant toss u li hi għall-qalba. Ispjegatilna kif ma' żmien inbidel il-metodu ta' kif wieħed jiżen il-prodotti b'mod partikolari dawk agrikoli. Bdiet biex urietna dak li dari kien fost l-ewwel imwieżen li l-qraba tagħha kienu jużaw biex jaqilgħu l-għajxin tagħhom. Kemm nannita kif ukoll homma kienu jaħdmu minn dejjem billi kienu jmorru jbiegħu il-prodotti li kien ikollhom minn tagħhom f'Taslima. Bekk il-laqam ta' Manini żgur li baqa' magħruf ferm ma' dawk ta' ċerta età mill-inħawi tas-Sagra Kwor. Anna uritna wkoll il-miżin li kien jintuża għal frott bil-kefef tiegħu li kienu maħdumin fondi apposta. Min-naħa l-oħra għal ġbejniet tal-bżar u l-bojot nannita kienet tuża dan il-miżin bil-keffa ċatta ta' tnaħjil tal-kejla u n-nofskejla li fihom kien jitpoġġa l-kappar li ma kienx jintniżen, iżda kien jitpoġġa fihom skont il-bżonn. Anna Zara kelmetna wkoll dwar miżin ieħor li kien juża nannuha fl-imoddi u li wara wirtitu omma. U ommi kiet tuża ħafna Taslima biex tbieħ il-prodotti milli kien ikellu missieri mill-għeliqi tagħna. U kienet issibu ħendi sewwa għal idejja l-ewwel nett jintuża bħala iżommu bil-ganġ fuq sobajk. U kiet issibu komdu għax missieri kienu wassala bil-prodotti li kien ikellhom mill-għeliqi u mbagħad titla' lura bil-karozza tal-linja. Allura kien sewwa il-keffa jiġu fuq xulxin, jintwew fuq xulxin u ġibu magħha fil-basket. Bl-entużjażmu ċar fuq wiċċa li jixet l-imħabba lejn din il-kollezzjoni u n-namra li għandha, hija wrietna wkoll miżin Ingliż li jkejjel bil-libri li qaltilna li taħseb li kien jintuża fil-kċejjen biex jintniżen il-laħam. Anna tatna titwila tat-tomna. Din ngħidula t-tomna, din kejl għal qamħ jew inkella wkoll anke għal fuq għal wassilla għal l-affarijiet tal-bidja żerrija. Iż-żerrija ma tittiżinx b'dawk il-miżini l-oħra jew bil-miżin il-kbir li għandna tal-kaxxi, imma jitkejjel bit-tomna. U hemm is-sieħ ukoll, is-sieħ iktar jintuża għal ful u għal piżelli. Dawn huma l-piżijiet li kienu jintużaw meta bdejna niżnu bil-grammi u l-kilogrammi. Għal bidu kienu baqgħu jintużaw l-imwieżen tal-kfief sakemm imbagħad bdew jiddaħħlu l-imwieżen tal-minutieri. Dan il-miżin bil-keffa ċatta kien jintuża għal kaxxi kbar u kien kapaċi jiżen sa 50 kilogramma, waqt li miżin ieħor u dan li kien jiżen sa 12 kilogramma u kien jintuża għal frottu l-ħxejjex. Biżmien daħal miżin aktar modern u diġitali li dwaru Anna qaltilna li għall-ewwel ma kienx intlaqa tajjeb mill-konsumatur. Meta libtin personali għal miżin diġitali, il-konsumatur kien hemm min ħad nisu fuq demm id-dars, kien jippreferi imur jixtri mant minnu għandu tal-munitira, imma infatti id-diġitali huwa tajjeb kemm għall-konsumatur u kemm għalina il-bejjija. L-ewwel nett tara miż-żewġ naħat, jiena nara kemm hemm kilos u jara min-naħa l-oħra. Permezz tal-istażija il-piżatur kien jiżen l-ixkejjer tal-patata, il-basal u l-bettieħ fost oħrajn. Żewġ irġiel kienu jżommuha fuq spallithom l-ixkora kienet tiddendel mal-ganċijiet u r-rimuna kienet isservi biex tindika l-kejl. Bħalma l-miżin jieqaf skont il-pis fuq il-kejl permezz tal-minutiera, ir-rimuna tagħmel l-istess skont il-pis tal-ixkora. Jaħdem bħall-istażija huwa dan il-miżin li Anna sabet firkant li kien jintuża mill-ispiżjara u jiżen biss sara 2.5. Skont il-mediċina li kienet tintefa' fil-miżin, ir-rimuna tindika it-toqol skont in-numru indikat. Fil-waqt li wrietna kif kien jinżamm il-miżin tal-but, Anna qaltilna li kien jintuża mill-bejjija biex jiżnu il-prodotti li kienu jinbiegħu bil-qfief bħal ful, iċ-ċiċri u l-karawett. Konxi mill-fatt li d-dinja tal-bejħ u x-xiri nbidlet ferm illum, inkluż bit-teknoloġija u l-avvanzi diġitali,
Anna għada tfakkar parti sew mill-istorja u l-milja ta' żmien kif kien isir il-qofol tal-bejħ u x-xiri permezz tal-użin fit-toroq Maltin ta' Dari.